Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fi Brussell il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burge u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri attendew għall-Kunsill tal-Affarijiet Barranin Konġunt. Dan il-Kunsill sar fl-ewwel anniversarju mill-adozzjoni tal-hekk imsejħa boxla strateġika tal-Unjoni Ewropea li hija pjanta viżjoni ambizzjuż maħsub sabiex sal-2030 tissaħħaħ il-politika tal-Unjoni dwar is-sigurtà u d-difiża. Fil-laqgħa ġew diskussi l-aggressjoni tar-Russja kontra l-Ukrajna u l-għoti ta' aktar assistenza lill-Ukrajna biex tiddefendi s-sovranità tagħha. Fl-intervent tiegħu fil-Kunsill il-Ministru Ian Burge fakkar li l-aggressjoni tar-Russja kontra l-Ukrajna tikser il-prinċipji tal-liġi internazzjonali. Tkellem favur it-tisjieħ tal-Koalizzjoni Internazzjonali li topponi din l-aggressjoni. Hemmhekk spjegajt kif iridu nkunu intelligenti li nżidu nkabbru l-koalizzjoni ħalli nkunu iktar effettivi. Qed nirreferi li żjed f'dak li għandu x'jaqsam il-price cap u allura kif jaffettwa id-dinja marittima u anke ir-reġistru ta' marittimu li pajjiżna għandha l-ikbar wieħed fl-Ewropa. Dwar is-sitwazzjoni fl-Ukrajna l-Ministru Burge afferma mill-ġdid li Malta se tibqa' tagħti l-appoġġ tagħha lill-poplu Ukren, primarjament permezz ta' provvisti umanitarji u prodotti oħrajn. Intant Malta naqdet ma' diversi stati membri oħrajn tal-Unjoni f'inizjattiva mmexxija mill-Aġenzija Ewropea għad-Difiża sabiex isir xiri konġunt ta' diversi tipi ta' munizzjon għal forzi armati rispettivi tagħhom. Dwar dan ikkummenta il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Kenna anke l-iffirmar tal-ftehim li issa għamlet anke taħt il-kappa tal-European Defence Agency fejn Malta naqdet ma' diversi membri stati Ewropej sabiex ikun hemm ftehim konġunt ta' xiri konġunt ta' ammunizzjon għal konsum tal-Forzi Armati ta' Malta fuq bażi Ewropea li dan ħajjid diversi modi. Mhux biss li ngawdu minn economies of scale, iżda wkoll ikollok is-security of supply li tant hemm bżonn f'dan iż-żmien partikolari.